Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Tiftakru għal-litra C? Dik litra ta' zokk, Ziju, Zunnarija. Illum għandi ittra ġdida likom. Zizi sabet l-aħħar litra Z. Isa oħt litra C. Kull manda differenti hija it-tikka fuq rasa. Ejn ikbuha flimkien. Namru bħal litra C. Nibdew minn fuq, namlu linja dritta lejn il-lemin, imbagħad ninżlu diagonali twila għan-naħa l-oħra u fl-aħħar linja oħra dritta lejn il-lemin isfel. U l-aħħar ħaġa importanti ħafna it-tikka. Litra Z ta' Zunzana. Ippruvaw miegħi. Għaddu sninkom flimkien u għamlu l-ħoss. Z. Bravi! Tinstemaw iskom naħal. Tafu xi kelma oħra popolari ħafna li tibda b'litra Z? Zizi! Ara Zizi, kemm tidher ferħana llum, tafu għaliex? Għax illum żanżnet parzar bun ġdid f'jamant. Ara kemm għandu kulur safrani sabiħ u jgħajjat. Kemm qed tieħu pjaċir timxi bih fil-bandli. L-ewwel ħaġa li tagħmel tmur tiġri lejn iż-żurżieqa favorita tagħha. Titla' t-taraċ u tiżżerżaq l-isfel minn fuq iż-żurżieqa. Kemm tieħu pjaċir fuq iż-żurżieqa. Imma f'daqqa waħda, waqt li qiegħda isfel, tisma' ħoss stramp jasal ħdejha. Żżżżżż. Zizi tħares il fuq. Hemm insett isfar u iswed itir eżatt quddiem imnieħra. Ara, żunżan! Zizi tibża ftit miż-żunżan, allura tagħmel pass lura malajr. F'daqqa waħda jiġi tetu. Zizi tajjatlu. Ejja żżerżaq miegħi tetu! Tetu jmur jiġri ħdejn Zizi malajr u flimkien jibdew jiżżersqu. Xi pjaċir! Litra Z. Zarbun. Zunzan. Zerrija. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, G, I, H, I, I, M. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk għawnu tal-Malti l-alfabet. Mene o, inkantaw kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W. Ix, mbagħad iż-żeta u anke Z, Z, Z. Dawn huma tlieti nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tlieti nitra mill-A sa X, Z u Z. Kemm smajna kliem biż-Z llum. Zizi
u żunżan. Issa, irrid nara kemm tajba l-memorja tagħkom. Għandi bord hawnhekk mimli affarijiet li jibdew bl-ittra Z. Ejn ngħiduhom flimkien l-ewwel. Żrinġ, sugraka, żejt, żebbuġ, żbib. Rajtuhom sew? Issa, se nattihom kollha. Lesti? Tiftakruhom? Jien se jtikom ħiel u intom tridu tajtu l-kelma. Dan huwa għeneb imnixxef, għandu toma tajba ħafna. Żbib, ekku, jibda biż-Z. Kenna wkoll annimal aħdar li jħobb jaqbeż u aħdar. Tafu li mu? Żrinġ, ekku, jibda biż-Z. Dan huwa frott żgħir u iswed li jikber fuq is-siġar u nagħmlu żejt minnu. X'jisimhom? Żebbuġ, proset! Bravissimi intkom! Din hija ġugarel tal-injam. Impoġġuha l-ispaga, nixtuha u tibda ddur fuq annifisha. X'aġek? X'inhi? Sugraga, proset! Memorja eċċellenti għandkom intkom. B'hekk sibna l-alfabet kollu. Tafu kemm hemm mitrib kollox? 30! L-aħwax numru kbir! Tridu ngħiduhom flimkien? A, B, C, D, E, F, G, G, Għajn, H, H, I, E, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, W, X, X u l-aħħar waħda iż-Z. Narakom darb'oħra għal aktar avventuri flimkien. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.